Inħeġġeġ il-konsumaturi Maltin u Għawdxin biex jagħtu appoġġ lill-bdiewa u r-raħħala billi jixtru prodotti lokali. Dan qalitu l-Ewroparlamentari Miriam Dalli waqt li kienet qed tindirizza attività politika fir-Rabat. Hija qalet kif il-prodott agrikolu lokali huwa wieħed ġenwin u ta' kwalità, speċjalment meta mqabbel ma' prodotti barranin. U saħqet dwar il-ħtiġa li aktar żgħażagħ jersqu lejn is-settur tal-agrikoltura Maltija biex dan is-settur jibqa' ħaj. L-Ewroparlamentari semmit kif l-appoġġ lejn il-bdiewa u r-raħħala għandu jiġi kemm mill-Gvern kif ukoll mill-konsumaturi u jkun tajjeb li l-konsumatur ikun jaf li dak li qed jikkonsma mhuwiex ta' ħsara l saħħtu. Miriam Dalli notat kif dan is-settur jeħtieġ l-appoġġ anke mill-aspett ta' simplifikazzjoni fl-aċċess għal fondi. Innutat ukoll kif l-estremitajiet fit-temp huma sfida oħra li jaffaċċjaw il-bdiewa. L-Ewroparlamentari qalet kif jiltaqet ma' diversi bdiewa li wrew l-interess tagħhom biex dan is-settur ikun protett u msaħħaħ. Dan is-settur, komplet tgħid Dr. Dalli, għandu jkompli jagħmel użu minn sistemi innovattivi biex jagħmel tajjeb għall-isfidi li jaffaċċjaw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.